Fil-Manikata l-mexxej Laburista Joseph Muscat ingħata merħba sabiħa minn numru ta' familji il-maġġoranza tagħhom bdiewa. Minn barra li tkellem magħhom dwar il-problemi li jiffaċċjaw, Joseph Muscat żar ukoll serra li fija qed jitkabbar il-frawli. Matul din iż-żjara fil-Manikata l-mexxej Laburista elenka mill-ġdid il-proposti fir-roadmap Laburista għall-qasam tal-bidja, fejn irriafferma l-proposti ta' gvern ġdid illi jaħtar politiku responsabbli għall-bidja. Fejn f'dan il-qasam kif qedna lil sħabna is-sajjieda wkoll ħajkun hemm politiku responsabbli mill-ġdid għall-bidja u s-sajd. Nemmnu li l-bidja u s-sajd ma jistax jibqa' mitluf fih dan ministeru enormi u jingħata biss ftit li xejn attenzjoni. Joseph Muscat semma li permezz ta' fondi Ewropej u oħrajn mill-Gvern Malti se jitniedu skemi sabiex jinkoraġġixxu lill-bdiewa part-time. Joseph Muscat qal ukoll li l-Gvern ġdid jagħti lill-bdiewa u raħħala li qegħdin jaħdmu art tal-Gvern titlu aktar b'saħħtu u aktar fit-tul b'ċens favorevoli sabiex isaħħu aktar idejn il-bdiewa. Qal ukoll li l-Gvern ġdid ikompli jiffaċilita trasferiment tal-art bejn bdiewa u raħħala, speċjalment dak bejn membri fl-istess familja, jekk l-art tibqa' tintuża għal skop ta' bidja jew trobbija ta' bejjem. Mill-ġurnata hemm ħafna burokrazija meta tiġi biex ikun hemm trasferiment ta' art, niġu f'sitwazzjoni fejn ħafna bdiewa pratikament jinqabdu f'morsa ta' burokrazija hija ixxu li l-bdiewi ilhom jqajmu magħna għal dan l-aħħar snin kemm ilna nitkellmu magħhom u beħsiebna li nindirizzawha. Gvern ġdid se jkun qed jingħidi wkoll programmi ta' għajnuniet u skemi ta' assigurazzjoni għal bdiewa u raħħala għal ħsarat li jkun hemm minħabba maltemp u mart. Joseph Muscat semma wkoll il-bżonn ta' riforma fil-pitkarija. Aħna għadna diżappuntati bis-sitwazzjoni fil-pitkalija fejn sa issa kif qegħdin naraw l-affarijiet hemm tnejn min-nies li qegħdin jmorru minn taħt, il-bdiewa u l-konsumaturi. Il-bdiewa dejjem jilmentaw magħna illi meta jmorru bil-bija tagħhom il-pitkalija ħafna drabi jispiċċaw jieħdu ftit wisq flus, u mbagħad l-istess prodott jispiċċa għand il-konsumatur jiswa ħafna flus. Jakkumpanjaw lil mexxej Laburista fil-Manikata kien hemm il-kandidati Laburisti Etnia Ġus de Celis u Carmel Healy.